kull 5 kuljum jgħidulna n-nutrizzjonisti, minn fomna joħorġu ferm aktar minn 5 kuljum. Il-frott u l-ħxejjex. Sarta dama ngħidu għal min jihmar bil-mistħija u min ma jinkwetaħ xejn ikun frisk bħal ħassa. Min ma jkollux sol fuq ix-xjaħlef ikun xott bħal frawli. Dak ixommu l-bettieħ ngħidu għal min ikollu mnieħru kbir. Għal xi tfajla gustuża wiċċa ma tpenġieħx ngħidu donna ħawħa. U jekk id-dum ġejbija u ma tkunx ċar fi kliemek jgħidulek qatt tiddur mal-lewża. Meta tnejn ikunu wiċċ wieħed jixxiebħu ħafna ikunu qishom fula maqsuma. U meta grupp ta' nies jingħaqdu flimkien ngħidu li jkunu aqoċċa waħda. Min ikun artab u bla ħeġġa ikun donnu ħjara u flok imitti dejħa x-xogħol joqgħod jistenna il-bajtra ta' ħalqu biex tħajru jiċċaqlaq ikollok iddendillu l-karrotta. Min moħħu xejn ma jilħaqlu ilaqmuh ġidra, basla, qara, kaboċċa, ħafna ħxejjex norbtuhom mal-injorant, imma min ikun tajjeb fl-iskola ikun bravu daqs pitravu. Il-pitrava l-unika ħaxixa li teħlisa. Kos meta taqbada fuq il-frott u l-ħxejjex bil-kemm tkun tista' tieqaf għax kif jgħidu il-kliem ħadd rasa. Grazzi lil Taneno the Artisan Baker, Maypole Bakery, Health and Beauty by Browns, Living Concept, Virtu Ferries, The Fork and Cork, Tamena u Estetika The Cosmetic Clinic.